Kirsten Camilleri ta' 31 sena mill-Belt Valletta wieġeb mhux ħati fuq serq aggravat wara li tresaq il-qorti akkużat b'serqa ta' żewġ vannijiet. Fil-qorti l-ispettur Sara Zerafa rrakkuntat li f'darbtej l-imputatu persuna oħra allegatament seraq żewġ vannijiet tat-tip Toyota Hilux u Mitsubishi. U ġie akkużat ukoll li għamel ħsara fuq dawn il-vetturi sabiex ikunu jistgħu jsuquhom. Intqal ukoll li l-pulizija kellhom jitlu bil-forza fid-dar li qed joqgħod fiha l-imputat f'Raħal Ġdid u kif daħlu sabuh bil-qiegħda fuq is-sufan. U qal li ma setax jiftaħ il-bieb għaliex il-post mhuwiex tiegħu. L-ispettur ikkjarifikat ukoll li l-vetturi instabu f'ħin qasir iżda bi ħsara konsiderevoli. It-talba l-ħelsim mill-arrest kienet miċħuda wara li l-prosekuzzjoni spjegat li l-imputat mhuwiex affidabbli minħabba ksur ta' libertà proviżorja ta' każ separat. Bektax Muka ta' 29 sena li bħalissa jinsab mixli bl-involviment tiegħu fis-serqa vjolenti tal-istabbiliment Diamonds International f'Tinjef fl-2017 inħeles mill-arrest. Muka allegatament wettaq din is-serqa magħ Daniel Muka li bħalissa qed jiġi mixli wkoll bil-qtil doppju. Bektax Muka tella l-qorti wara li testijiet tad-DNA implikawh fis-serqa li kienet tisboq 300,000 euro f'ġojjelli u li s'issa għadhom ma ġewx rikoverati. Fil-qorti l-imħallef Edwina Grima semat kif persuna kienet lesta li żżomm lil Muka magħha u tagħtih saqa' fuq rasu u l-qorti laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 30,000 euro. U jrid ukoll jiffirma fassa darbtej kuljum.